Lima midnu يشرفونا Imħabba jitwifa tina l-faraj li saħħa Isma talibna taris lejn kitna Inżel ħdejna roddirna l-ħelsin Jafina biex-ġuna blaħtija Tgħix il-ħajja li nsejna mażmin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżħut nixtieqilkom l-għodwa tajba, ejjew nitħejjew ħaniċċelebraw din l-Ewkaristija f'dan il-vjaġġ li qegħdin nagħmlu tal-Avvent, vjaġġ sabiħ, żmien għaddej, żmien ta' grazzja speċjali. Però eżisħuti bħal kull rigal li xi ħadd jagħtik, inti tkun lest li tilqgħu, tara fil-valur tiegħu u tkun lest li tilqgħu hekk il-grazzja li qed jagħtina Alla f'dan iż-żmien. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi nitolbu l-Mulej jwarrab minn ħajjitna dak kollu li huwa dlam. Nitolbuh maħfra fiskiet. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna bi wassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħuna Joseph Mazzini. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għati lill-poplu tiegħek il-grazzja li jistenna bħerqa kbira il-miġja ta' ibnek il-waħdieni biex kif għallimna l-istess Salvatur tagħna nisru ħammorru nħaffu biex nilqgħuh bl-imsiebaħ mixewla f'idejna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari li kieku tajt widen għall-kmandamenti tiegħi. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-Mulej, il-feddej tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael. Jienu l-Mulej Alla tiegħek, jien nagħlmek għall-ġid tiegħek u nqabdek it-triq fejn għandek timxi. Li kieku tajt widen għall-kmandamenti tiegħi kien ikun bħal xmara sliemek u setqek bħal mewġ tal-baħar. In-nisel tiegħek bħal ramel, l-lejjel ta' ġewnik bħal trab u ismek la jitħassar u la jinqered minn qudiemi. Il-kelma tal-Mulej. Ngħidu flimkien min jimxi warajk Mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. Min jimxi warajk Mulej ikollu d-dawl tal-ħajja. Ħin il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżiena, li ma jqafx fit-triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żeblieħa, imma fil-liġi tal-Mulej il-għaxqa tiegħu. Lejl u nhar jaħseb fil-liġi tiegħu. Flimkien min jimxi warajk Mulej ikollu id-dawl tal-ħajja. U bħas-siġra mħawla ħdejn nixat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jinbidilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ngħidu flimkien Rajja Mulej ikollu id-dawl tal-ħajja.
mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tajjar ar-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn. Ngħidu flimkien, ikollu id-dawl tal-ħajja. Umu bil-wifqa, Alleluja. Il-mulej ġej, ejjew nilquh, u l-prinċep taslim. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: imma ma' min se nxebbħu dan in-nisel? Inxebbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazzezz jgħidu lil sħabhom u jgħidu: daqqejnilkom il-flawt u ma sfintux, għannejnilkom in-niket u ma bkejtux. Għax tassew ġi Ġwanni la jiekol u lanqas jixrob u qegħdin jgħidu għandu fih xitan. Ġibin il-bniedem jiekol u jixrob u qegħdin jgħidu araw xi bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-pubblikani u l-midinbejn. Imma l-erf ta' Alla tawh raġun l-opri tiegħu stess. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti f'ħajjitna ikollna nagħmlu ħafna deċiżjonijiet. Ħajjitna hija magħmula minn sensiela ta' deċiżjonijiet. Deċiżjonijiet li jaffettwaw il-ħajja tagħna. U deċiżjoni biex tkun tajba tiddependi mill-informazzjoni li jkollna. Irridu nkunu informati tajjeb biex nagħmlu deċiżjonijiet tajba. Però mhux l-ewwel darba żisħuti naħseb tafu bħali li fil-ħajja minkejja li nkunu minn għalina li għamilna deċiżjoni tajba, wara xi ftit ta' żmien nintebħu li d-deċiżjoni tagħna ma kienet tajba xejn, kienet żbaljata. Forsi l-informazzjoni li kellna kienet limitata. Allura x'għandna nagħmlu eżis ħuti biex nagħmlu deċiżjonijiet tajbejn fil-ħajja tagħna? Araw x'qalilna il-profet Iżajja llum: jiena u l-mulej Alla tiegħek, jien nagħlmek għal ġid tiegħek u nqabbdek it-triq fejn għandek timxi. Eżis ħuti l-bniedem għaqli ma jistax iwarrab dak li jgħidlu il-mulej, għax nakkwistaw minn fejn nakkwistaw l-informazzjoni tagħna biex nagħmlu deċiżjonijiet tajbejn. Qatt ma tista' tkun u xekk id-deċiżjoni tagħna tajba daqs meta aħna nagħmluha ibbażati fuq dak li jrid minna l-mulej. Il-mulej ħadd ma jqarraq bih. Il-mulej l-informazzjoni tiegħu mhix limitata. Il-mulej daqsu ħadd ma jafna u bħalu ħadd ma jħobbna. Allura l-bniedem għaqli li l-mulej qabel jagħmel id-deċiżjonijiet tiegħu jgħidlu: mulej x'inhu l-aħjar? X'inhi r-rieda tiegħek għalija? Ħafna drabi aħna ta' bnedmin l-aħna kapaċi li l-Alla nbarbuh. Naħsbu li nistgħu ngħaddu għalih ta' boloħ li aħna eżiskuti ta'. Ma nafx innu tajtux fl-Evanġelju, x'irid jgħid l-Evanġelju tal-lum. Irid jgħid li ġie Ġwanni, l-istil tat-tagħlim ta' Ġwanni kien naqra aħrax u ma ċċettajtuhx xettu fih xi xitan. Ġie Ġesu l-istil tiegħu iktar ħelu u xorta ma ċċettawhx. Ħafna drabi jeżħut ir-rasib satana tista' tkun l-ikbar għadu tagħna għax twassalna li ma niftħux qalbna lil Alla jew nitolbuh bil-qalb illum lil mulejta.
biex fil-ħajja tagħna, fid-deċiżjonijiet li nieħdu, nagħtu post lil Alla, il-post li jixraqlu. Ma nkunux bħal dawk li l-ewwel jagħmlu d-deċiżjonijiet u mbagħad jiġu quddiem il-mulej u jippretendu li l-mulej jibierek id-deċiżjonijiet tagħhom li jistgħu jkunu ħżiena. Imma nkunu bħal bniedem għaqli li qabel ma jagħmel id-deċiżjoni jinżel għal kubteħ quddiem il-mulej, jgħidlu mulej int xi trid, x'inhi r-rida tiegħek, jisma' l-kelma tal-mulej li tagħtina d-dawl, il-kelma li hija t-triq tal-verità tal-ħajja ta' dejjem. Mu bil-wieqfa kieġobkom? Il-mulej u qrib, ejjew nisimgħu il-lum il-leħen tiegħu u nimxu skont il-kmandamenti tiegħu ħalli meta jiġi jsibna lesti biex nilqgħuh bil-fejdi. Nitolbuh u ngħidulu ejja mulej la tiddawwarx, ejja mulej la tiddawwarx. Għal dawk li nsara li huma indifferenti fil-fidi tagħhom biex iqumu mill-apatija li tnissel skandlu fost l-oħrajn, nitolbu la tiddawwarx. Biex il-bnedmejn jifmu li ħafna mill-lawġ tad-dinja iġibuh huma bidejhom meta ma jħarsux il-liġi naturali li inti ssawwab fil-qalb ta' kull bniedem, nitolbu ejja mulej la tiddawwarx. Għat-tfal tagħna biex inrabbuhom f'dawk il-valuri nsara li jgħinuhom biex fil-futur ikunu persuni responsabbli u maturi fil-fidi u fl-imġieba, nitolbu ejja mulej la tiddawwarx. Biex aħna ma websux rasna fin-nuqqas ta' fiduċja fejk, imma narfu li inti biss tista' tagħti sens lil ħajjitna, nitolbu ejja mulej la tiddawwarx. Nixtieq nżid talba żisħuti lill-mulej biex jaħlisna mill-pandemija. Nitolbu għal dawk il-ħafna ħutna li qegħdin isegwu din l-Ewkaristija permezz ta' mezzi differenti ta' komunikazzjoni soċjali. Niftakru bil-qalb fl-anzjani, fil-morda, persuni b'diżabilità, ħutna emigranti. Nixtieq niftakru wkoll f'dawk kollha li bħalissa għal xi raġuni jew oħra iħossu l-bżonn tat-talb tagħna. Ejjew aħna kemm aħna hawnhekk preżenti fis-santwarju, kemm intom eżis ħutna li ssegwuna minn postijiet oħra, ninaqdu flimkien f'talba lil mulej li nafdaw fidejn l-Om tagħna Marija, nofru t-talba personali tagħna fis-skiet. Għatina mulej l-erf tal-Evanġelju biex l-opri tagħna jkunu sinjal tas-saltna tal-ġustizzja li inti ġejt biex iġġej fid-dinja, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u nbejti konna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox.
taffi mulej il-korla tiegħek, il-qattalb qumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwasslux il-merti tagħna għatina l-għajnuna int fil-ħniena tiegħek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfew lubna l-fuq, niżżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwaw xieraq tas-sew mulej missier qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għar-ruħuna Joseph Mazzini. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqaddsa Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna namlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej bin kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun jiswew li ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikra tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda u ruħi tkun fejja. Dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja.
Ngħidulu grazzi bil-qalb lil Mulej Ħuti għal din l-Ewkaristija. Ngħidu flimkien grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Għamel Mulej li l-misteri li għalihom inġbarna ikunu ta' ġejta għalina, għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' l dejjem bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. F'tani żmien għaddis tas-sema fuq il-kelma tal-Mulej.